Aħna ta' Happy Parenting Malta for Happier Children nisabu fit-tielet jum ta' kampanja ta' 17 jum qabel il-miliet mill-ewwel ta' Diċembru sa' 17 ta' Diċembru. Huma ġranet fejn kulħadd ikun jixtieq jifra, imma sfortunatament għal familji li d-dieqa f'dan iż-żmien iħossuha ħafna aktar minħabba diversi raġunijiet. Waħda minnhom hi ċ-ċaħda li t-tfal ikunu mbedin minn xi ġenitur minnhom jew it-tnejn. Għalhekk aħna nagħmlu din kampanja fejn ninsistu li t-tfal għandhom bżonn iż-żewġ ġenituri. U propju llum insabu għal studenti li qegħdin jieħdu sehem fil-proġett tal-Happy Parenting Malta for Happier Children European Youth Year Project fejn llum għamlu in-class competition għaw il-ġenituri tagħhom ukoll. Għalhekk din hija waħda mill-attivitajiet li qegħdin nħu iż-żgħaża. Iż-żgħaża huma parti importanti ħafna mill-familja. Dwar l-istrateġiji u l-istrateġija hemm 17 strateġija qegħdin nitkellmu dwar waħda minnhom illum. Jgħidilna aktar Anthony Kaufi, imbagħad wara se jitkellem il-koordinatur ta' dan il-proġett Ryan Garia li hu gradwat kemm fil-Child Development, fil-Personal Development u anki graduat fil-disin. Andy Kauki. Mela, grazzi li kulħadd. It-tielet strateġija li għamel ġenitur jew jista' jkun hemm terzi persuna, mhux bil-fors huwa ġenitur, jagħmel minn kollox biex il-komunikazzjoni bejn it-tfal u l-ġenitur ieħor, jew jista' jkun un-nannit, jew xi familjari oħra, jagħmlu minn kollox biex jillimitaw jew jaqtaw dak il-komunikazzjoni minn magħhom. Eżempju ċar, pereżempju, nixtieq inċempel lill-mama, jew il-papa, jew in-nanna, jew in-nannu. U nagħmel minn kollox biex nibblokkja il-Facebook, il-telefon, il-mobile, nibblokkjalhom il-telefonati. Dawn huma ostakli bejn il-wild, bejn it-tfal u dak il-ġenitur jew persuna oħra. Meta m'hemmx ġustifikazzjoni għalfejn iċċaħħad u tibblokkja dan il-komunikazzjoni għax jekk hemm ovvjament is-sigurtà hija importanti tat-tfal, jekk hemm provat li hemm xi abbuż għaddej, hekk kombatt nifhmuha, imma jekk m'hemmx mingħajr ġustifikazzjoni, aħna dejjem għedna mingħajr ġustifikazzjoni, nagħmel minn kollox undermining, jiġifieri bl-Ingliż, jiġifieri inti tipprova tagħmel minn taħt mod sottili, mod mill-moħbi biex jiena nieħu dak il-bond, dak il-komunikazzjoni bejn it-tfal u dak il-ġenitur ieħor, jew il-familjari estensiva tal dak il-ġenitur. U mhuwiex ġust, allura qegħdin nagħmlu din il-kampanja t-tielet sena fejn hija violenza domestika wkoll parti minnha meta inti tipprova ġġar xi ħadd coercive control ngħiduha bl-Ingliż biex jirrifjuta, jirreġetta dik l-imħabba ta' dak il-ġenitur u l-familjari tan-naħal. Mhuwiex ġust, allura qed nagħmlu għarfien u edukazzjoni biex inkomplu nsostnu fuq dan is-suġġett biex is-sistema għax tista' tiġri anke terzi, jiġifieri third party għall-azzjoni, jiġifieri s-sistema qegħdin ngħidu is-soċjetà, l-istat, il-qrati, l-avukati u anke professjonisti oħra. Allura ejja nifqu minn dan l-abbuż li qed jiġri mod moħbi minn taħt biex dawn it-tfal ikellhom l-għażla u l-imħabba u l-feraħ taż-żewġ ġenituri. Grazzi, Ryan. Mela jiena fil-ġimgħa Parenting Malta għamilna dan il-proġett fejn stedilna numru ta' żgħażagħ minn lokalitajiet differenti għaliex aħna nemmnu li permezz tal-arti nistgħu nelmu ħafna vizzi u ħafna problemi soċjali oħra li jistgħu nitaqgħu magħhom fis-soċjetà tagħna. Allura llum ġejna hawnhekk jiena fil-ġimgħa numru sabiħ ta' żgħażagħ u flimkien ġejna b'tema ta' Happy Youth Away from Addiction. Jaħna rridu nżommu żgħażagħ tagħna il bogħod mill-vizzji u dan nistgħu nagħmluh permezz tal-arti, permezz tal-pittura, permezz tal-pinġija, fejn jieħdu pjaċir, niltaqgħu flimkien, impenġu flimkien
U nibqa u l-bod nil-periġ li tista nofri s-soċieta. Għanna l-uħa na ħafna għost flimkien, il-migrazja ħed il-Berlinik Molda, din l-opportunità biex nerġaw naħmu flimkien. U għataw l-urdi għaj li nirtaqaw għazazax, għadna zazax li għaw madwarna, u flimkien nħorġu b'idejat kreativi u oriġinali ħafna. Ċabċi li bonirkom zazax, għazaj. U kuna s-sit għon l-Berlinik Molda din l-inizjattiva sabiħ għaj tamel għat-terza konsekutiva biex nwaslu għarfin u promozzjoni tal-missjoni.